Insemmilkom għal din nilqakom għal din it-taħdita li se nisimgħu illejla f'din is-sensiela dwar it-tradizzjoni orali. Din it-taħdita minn Nicole Manjon titlaq mit-teżina li hija għamlet li ppreżentat il-Fakultà tal-Arti is-sena li għaddiet. U hija studju dwar it-tradizzjoni orali li hija xi ħaġa aktar kontemporanja u immedjata li titratta l-aktar il-kant u slogans illi jitkantaw u jiġu majta minn żewġ settijiet ta' partitarji ta' klabs tal-futbol f'Malta. L-interess ta' Nicole beda għaliex hi tħobb l-isport, tħobb din il-logħba b'mod partikolari, imma wkoll tħobb hija interessata x'isir fuq l-stands le aktar milli x'isir fil-pitch innifsu. Jiena qed nintroduċi din it-taħdita tal-lejla għall-ebda raġuni ħlief li kont flimkien ma' Janika ent lil Nicole biex tikteb din it-teżi s-sena l-oħra. Fil-fatt naħseb iktar ħadet minn anti Janika milli minni illa li Janika hija l-esperta fit-tradizzjoni orali. Imma jiena tallimt ċerti affarijiet, mhux se nidħol għax huwa xogħolok illejla, imma anke l-użu differenti tal-lingwa, tal-lingwi differenti. Forsi tajjeb illi ngħid ħaġa żgħira fuq it-teżina għaliex ovvjament il-taħdita ħirġa minnha. Nicole kellha l-isfortuna illi qed nitkellmu fi żmien il-pandemija. Fl-ewwel sena il-kampjonat twaqqaf ħesrem u allura ovvjament ma setax tiġbor ċertu xogħol illi kienet ippjanat li tiġbor. Meta reġa' beda l-kampjonat kien kampjonat jekk il-memorja tinsew mingħajr u ġvera mingħajr is-support. Imma mbagħad speċi kull din ħudu bġid il għaliex Nicole speċi irrealizzat li kien hemm support mod ieħor. Support online, pereżempju, il-partitarji kienu anka jinġabru bil-karozzi jekk qed niftakar sew barra l-ground. Imma kien hemm ħafna support online il għaliex il-lob kienet jintwera online. U hemmhekk is-support ħa forma differenti minn kif ħa fil-ground. U din ma konniex se nindunaw biha kieku l-affarijiet ġew b'mod tajjeb. Le, ġifieri ironikament kull deni ħadni anke bġid f'dan is-sens. U terġgħu tgħid ma nafx hux se jkollha l-ħin tidħol illejla imma Nicole studjat ukoll id-differenza fl-użu tal-lingwa fejn jidħol support majjat, fejn jidħol support biex ngħidu hekk spontanju għax hemm differenza bejn dak ippjanat u dak spontanju, u anke fejn jidħol is-support fuq prodotti bħal flokkijiet, ġgieget u souvenirs oħrajn. U hemmhekk indunajna, indunat li hemm anke l-użu tal-lingwa ikun b'mod differenti skont il-medium illi qed jintuża. Qallu li nfakkar li min jixtieq jikkummenta jista' jikkummentja fuq iċ-chat dawk in-nies li mhumiex qegħdin magħna hawnhekk u se nħalli f'idejk Nicole. Dr. Mifsud, kif qal tajjeb Dr. Mifsud jiena ħankun qed nitkellem fuq il-futbol lokali, mod partikolari kif il-Malti jintuża fost il-partitarji ta' Hibernians FC u Valletta FC. Nota żgħira qabel nibda, ovvjament il-futbol Malti lkoll nafu li hemm ċerta weġġat fejn jidħol tajjir u affarijiet minn dawn, bl-ebda mod ma rrid inweġġa' xi partitarju jew ieħor, iżda sempliċement bqajt lejali lejn l-istudju u lek se taraw daqsxejn kliem vulgari u affarijiet minn dawn. Barra minn hekk biex inkompli nkun lejali lejn l-istudju tiegħi ħadd ukoll affarijiet li kif inkitbuhom is-supporters u lek kif ikun hemm ukoll żbalji ortografiċi, iżda għal darba oħra xtaqt nibqa' lejali kemm jista' jkun lejn l-istudju tiegħi.
Bażikament jiena ħankun qed nitkellem dwar l-ultras ta' barra għalhekk hemmhekk ħanitkellem fil-ħarsa kritika, il-kanzunetti, il-prodotti għall-bejħ, waqt id-90 minuta logħba x'jiġri u xi jkun hemm l-atmosfera, il-midja soċjali u l-konklużjoni xi ħriġt minn dan l-istudju tiegħi. Kif qal Dr. Mifsud, l-imħabba tiegħi lejn il-futbol Malti bdiet ta' żgħira, kont imur flimkien mal-familja tiegħi nissapportja tim żgħir li kien jilgħab fit-tieni diviżjoni dak iż-żmien, u dejjem affaxxinani l-fatt kif dawn is-supporters, dawn il-partitarji kien jirnexxilhom jużaw din il-lingwa biex jitrasmettu s-sapport tagħhom anki jekk huma qatt ma studjaw il-lingwa kif tiġi studjata fil-kors li attendejt jiena. U għalhekk dejjem affaxxinani dan il-fatt kif huma kienu jdawru din il-lingwa sabiex jitrasmettu s-sapport tagħhom lill-plejers u lill-komplament tas-supporters. Nixtieq nagħmel daqsxejn ta' differenza bejn ultras u supporters għaliex dawn it-termini ser inkun qed nużhom ħafna. Il-terminu ta' ultras jirreferi għal grupp voċiferu li jmexxi s-support u les li jiġġieled għal dak li jemmen fih. Minn banda l-oħra, it-terminu supporters jirreferi għal grupp ta' nies li mhuwiex daqstant voċiferu iżda sempliċiment imur hemmhekk biex jissapportja t-tim. Ħanibda daqsxejn bil-ħarsa kritika u ħanaraw daqsxejn min huma l-ultras ta' barra u jekk hemmx influss barrani. L-ewwel nett irrid nitkellem fuq il-kunċett tat-topofelija, din l-imħabba, ir-rispett lejn il-lokal ta' xi ħadd, lejn il-post, l-akkwati ta' minn fejn hu. Dan il-kunċett tat-topofelija fl-ultras huwa komuni ħafna għaliex huma jħossu li jridu jipproteġu, jridu juru l-imħabba mill-post li huma ġejjin minnu. Jones fil-fatt jiddeskrivihom daqsxejn aġġettivi negattivi għaliex huwa jiddeskrivihom bħala nies li huma rivoluzzjonarji u anke lesti li jiġġieldu għal dak li jemmnu fih, anke saħansitra jitlu f'ħafna inkwiet, speċjalment barra minn Malta kif ser naraw. Ovvjament jidħol l-aspett performattiv u hekk tidħol ħafna tradizzjoni orali, fil-fatt karatteristika ta' tradizzjoni orali hija li permezz ta' ċabċib tal-ħornijiet, lajjat ta' frażijiet u taqbiliet ikollhom atmosfera mill-isbaħ ġewwa il-ground. U dan kollu jinstigaħ fil-fatt il-grupp tal-ultras. Kif semmejt diġà jidħlu f'ħafna inkwiet, speċjalment barra minn Malta fejn anke ġieli ġew arrestati mill-awtoritajiet, fil-fatt l-ultras tal-Eġittu meta jtellgħu xi posts fuq il-midja soċjali saħansitra jċajpru l-uċċuħ għaliex jekk jinqabdu mill-awtoritajiet dawn ser jispiċċaw daqsxejn ħażin. Ovvjament jiena din il-parti l-iktar li kienet tinteressani kif bil-lingwa jistgħu waslu dan is-support. Fil-fatt il-futbol jiġi segwit minn ħafna nies u għalhekk ċertu supporters jgħaddu diversi messaġġi anke kontroversjali sabiex iwasslu dan il-messaġġ b'saħħtu. Fil-fatt l-ultras Pollakki kienu għamlu din il-koreografija u ħarġu b'dan l-istrixxun because football doesn't matter, money does, li qed jibgħatu qed jgħaddu dan il-messaġġ li xi kultant il-UEFA jinteressa iktar mill-flus li jidħol mill-futbol milli mill-futbol innifsu. Fil-fatt ukoll qed naraw iġbija tal-ħanżir li anke fil-Malti idiomatiku donhom dawn in-nies qed jitħanżru għal flus. Minn barra it-taħdit hemm ukoll il-biss li jgħaddi dan il-messaġġ, l-ultras ikunu mottija sabiex jibqgħu anonimi u ma mhumiex interessati li jidhru bħala individwi imma li jidhru f'sens kollettiv, f'sens ta' grupp. Ħafna drabi dan isir b'xi balaklava kif qed naraw mill-ultras Pawlisti, xalel u anke xi hoodies u dan huwa kollu influss barrani. Ħanibda b'daqsxejn bl-ewwel taqsima li hija l-kanzunetti, ovvjament minħabba iċ-ċokon ta' dan l-istudju, ma stajtx naqbad il-kanzunetti kollha, iżda qbad l-iktar kanzunetti li jirrappreżentaw dawn iż-żewġ timijiet. Ħanibda bis-simboliżmu, is-żewġ timijiet jinkludu s-simboliżmu skont Friġġieri fid-dizzjonarju tiegħu huwa jiddeskrivi s-simboliżmu bħala mekkaniżmu li jeqleb oġġetti li jintużaw ta' kuljum għal tifsir ġodda iktar profondi. U fil-fatt dan jista' jinqasam f'żewġ kategoriji, għandek il-kummenti pożittivi u l-kummenti offensivi. Iżda nibdew b'daqsxejn xi ħaġa ottimista. Ħanibdew mill-Belt Valletta mit-Team Belti.
Huma jużaw ħafna ġbija tal-iljun, l-iljun huwa l-mexxej tal-grupp, fil-fatt għandu karatteristiċi ta' kuraġġ, superjorità, saħħa fiżika u glorja. U s-supporters beltin iħossu din is-superjorità fuq it-timijiet ta' kontrihom għaliex huma jissapportjaw it-tim tal-Belt Kapitali ta' Malta u għalhekk iħossu ċerta superjorità fuq timijiet oħra li m'għandhomx dan il-privileġġ. Madankollu l-iljun jinbidel skont il-kuntest huma allura ma jinteressahomx eżatt mill-iljun bħala annimal fih innifsu, iżda l-iljun belti b'mod speċifiku. Fil-fatt l-iljun belti jgħidulu l-eroj ta' Malta u l-iljun tal-Furjana jikkonsidrawh bħala miskin. Għandna wkoll element ta' saħħa u qawwa, il-gowl iskurja bomba ta' kanun, fil-fatt il-bomba hija saħħa straordinarja u għalhekk dawn l-ultras ma qalux sempliċement il-gowl iskurja il-gowl huwa b'saħħtu, skurjaħ b'saħħa, iżda bomba ta' kanun li turi saħħa straordinarja. Madankollu jidħol il-kunċett tal-familja li huma tfal, aħna tfal tal-Valletta. Fil-fatt huma jħossuhom parti minn komunità u l-Valletta iqisuha bħala ġenitur, imma bħala għaliex hija l-mara li tielet u fil-fatt huma jgħidu inti tajt twelidna, mela ma jikkonsidrawhiex bħala il-figura maskili imma l-figura femminili. Għawek jidħol ukoll element tal-kulur, fil-fatt biex ġbar ċerta informazzjoni kelli nagħmel żewġ intervisti, għamilt intervista ma' supporter Belti u liħor ma' supporter Paulist, ma' Ultra Paulist. U fil-fatt tul it-teżina tiegħi ma stajtx insemmihom bisimhom minħabba fini ta' riċerka u biex iżommu l-privatezza tagħhom u fil-fatt ħankun qed nuża żewġ pseudonomi tajthom isem jiena, għandi l-Gianni Grima li jirrappreżenta t-tim Belti u għandi lil Paolo Borx li ħajjirrappreżenta it-tim tal-Hibs. Fil-fatt Gianni Grima fl-intervista tiegħu kien qal li huma jsejħulhom bħala Whites għaliex din hija tradizzjoni Ingliża għal kull tim li jilgħab propju bl-ilbies abjad. Waqt li kont qed nintervista saqsejtu wkoll għaliex jgħidulhom tal-Palestina u qal li hemm diversi teoriji, iżda l-iktar waħda li baqgħet hija minħabba l-ġlied li kien jinqalla mill-Beltin. Fil-fatt il-Palestina lkoll nafu li sfortunatament għaddejja minn ħafna ġlied u fil-fatt huma ir-rivali qabluhom ma' dan il-post, ma' dan il-pajjiż u fil-fatt huma dan il-kumment daqsxejn negattiv bidlu ħal xi ħaġa pożittiva għax li jgħidu tal-Palestina magħrufin jgħidu l-nekkax ġellidin. U madonnhom jieħdu gost b'dan. Għandna wkoll il-metafora tad-demm li demna ibaqbaq ġofina idbaqbiq li jindika saħħa u ritmu b'saħħtu ħafna. Għandna wkoll il-plejer ta' klabb li jispikka fil-każ tat-Team Belti għandna l-istilla tal-Belt Gilbert Aġuż u skont Garber tistqar li n-nies jissejħu stilel għax hemm xebħ bejnhom u bejn il-qawwa tal-istilla li wieħed jara fis-sema. U fil-fatt meta wieħed jissejjaħ stilla dan qed juri li huwa jispikka iktar minn ħadd ieħor. Iċ-ċelebrità li jispikka iktar minn ħadd ieħor. Ovvjament, ma jkunux huma jekk ma jsemmux lir-rivali tagħhom, fil-fatt fiż-żewġ intervisti huma ħadu kost ħafna jitkellmu dwar dan. Fil-fatt it-Team Belti jgħajjar daqsxejn bil-ħodor tal-moffa u din hija tajjira lejn it-Team Furjanis. Ħodor fil-kuntest Malti idiomatiku meta ngħidu xi ħadd aħdar ikun xi ħadd kattiv, iżda f'dan il-każ huma qed jużaw ħodor għal dak l-element barra minn hekk il-Team Furjanis jilgħab bil-bis aħdar. Biex ikomplu jżidu ma' din it-tajrija jgħidulhom tal-moffa. Il-moffa hija xi ħaġa kera u diskustanti mingħajr valur u għalhekk qed jgħidu lit-tim tagħhom mingħajr valur. Għal-Dolorata FC hawnhekk jindirizzaw lir-raħal ġdid minħabba l-element taċ-ċimiterju u għandna wkoll Wiet FC li jirrappreżenta lil Kirkara FC fil-fatt jgħidulhom bil-gondola l-stripes ġejjin. Umbagħad ukoll għandna l-metafori marbuta mal-ġisem uman, għandna kliem bħal frażijiet bħal ħadu l-banana li għandhom konnotazzjonijiet sesswali li ġbija fallika li qed timita l-organu ġenitali tal-persuna maskili. U jgħidu wkoll f'kull diska semmejtu l-monument ta' ħalluqa li intom bħalu ilkom tieħdu snin. Allura dan ikompli jżid mat-tajjir vulgari. Għandna wkoll il-mart u l-iskumdatajiet fiżiċi fosthom id-deni li jindika inkwiet u biża' u ġieħ ta' żaq għamiltu msarinkom u ħafna affarijiet oħra minn dawn. Jintuża wkoll l-element tal-annimali, għandna tiġiġa lem tiġiġa lawn,
għaliex qablu ma kif dan it-tiġiġ ikunu mferfxin fl-eliqi u għalhekk huma jgħidulhom l-istess ħaġa meta jkunu qed jilagħbu id-90 minuta logħba. Jgħidruhom ukoll bħala baqra lem oħra lawn, il-baqar min-natura tagħhom jaraw kbir u fil-fatt huma jqabbluhom mal-baqar għaliex meta jkun hemm xi ħadd li jiddikjara li ħajirbaħ eżempju il-lig jew inkella li ħajirbaħ xi logħba u ma jirbaħix, ovvjament jgħidruhom baqar għaliex qed ikunu qed jaraw kbir. Għandna wkoll l-element ta' superjorità u kollha bqajtu taħt saqajna, ġifieri l-ogħla mezz ta' superjorità u l-isrib jagħmilhom kapoljat lil jum belti li ma jibżax minn din il-ħlejqa valenuża, anzi saħansitra iġibha fix-xejn għax jagħmilha kapoljat. Ovvjament, dawn iż-żewġ timijiet ma jkunux huma jekk ma jsemmux il-persuna ġbija femminili l-om. Fil-fatt jisemmu affarijiet bħal ċerva telaru jaħasra l-papa li għandna l-element tal-qrejjen, implikazzjoni ta' infedeltà fir-rigward tal-om, lil beltin ir-rivali jsaqsuhom minnu missierhom u bekk huma qerbu din l-offiża u jgħidulhom li missierhom huwa l-istess persuna li jagħmel viż tal-omkom. Ġifieri t-tajra l darb'oħra reġa' ddaret iżda kontra l-om. Forsi tistaqsu imma għaliex l-om dejjem jaqbdu mal-om. Fil-fatt sib studju interessanti immens ta' Jeffries fejn jisqar li hemm diversi raġunijiet iżda l-iktar minħabba ir-reliġjon. Fil-fatt aħna nagħmlu parti mill-Ewropa u timijiet bħalna wkoll jajru blom. Fil-fatt għandna il-kult dan it-twemmin tal-kult Marjan, it-twemmin tal-maternità verġni. Fil-kuntest reliġjuż tagħna aħna nistqarru li Marija kienet verġni meta weldet, hija telat is-sema, ġifieri qatt ma mietet, m'għandix tabat ta' dnub, u għalhekk l-om ixebħuha ma' dan. Ġifieri l-om f'għajnejna, f'moħħna tidher bħala dik ix-xbija perfetta, dik ix-xbija li ma tagħmilx dnub saħansitra. Għandna wkoll il-kunċett Freudian tal-kumpless edipiku, din il-ġibda li wieħed iħoss lejn ix-xbija tal-om. U l-aħħar punt huwa li l-bniedem iħosshom miġbud lejnhom għax hi wilditu. U għalhekk wieħed meta jkun qed joffendi u jkun qed joffendi l-post minn fejn bdiet il-ħajja tal-bniedem. Mill-banda tal-ħibs għandna kummenti pożittivi u ma jużaw il-pagun u fil-fatt dan insibuh fuq l-insinji Pawlisti kollha. Dawn jużaw ħafna l-kunċett tal-familja u tar-raħal, aħna tfal minn raħal ġdid u l-post li fih qattaw tfulithom. Raħal ġdid, raħal twelidi għal bittik sakemm it-tieni. U għal darb'oħra qed naraw dan il-kunċett tat-topofilija, dan ir-rispett kbir lejn għandhom lejn raħal ġdid. Fil-fatt huma jemmnu ħafna fid-destin dal-argument romantiku li huma ma żluħx il-post huma ġejna nżommu ma' dan it-tim. Fil-fatt huma jsemmu ħafna l-kelma raħal li tindika ċerta familjarità. Fil-fatt f'dawn it-tip ta' postijiet fin-nofsinhar ta' Malta meta wieħed ikun qed jiltaqa' mal ieħor u jitħattu u forsi mid-djalett jindunaw li huma mill-istess lokalità, spiss jgħidulhom mill-inti mir-raħal u jisu jkun hemm ċerta sens ta' familjarità, ċerta sens ta' nostalġija għaliex ħafna drabi dawn in-nies ma jkunux baqgħu jgħixu f'din il-lokalità. U għalhekk din il-kelma raħal tindika wkoll din il-komunità li teżisti għal dawn is-supporters. Fil-fatt huma jiftaħru ħafna bin-nofsinhar minn ġo s-sawt aħna ġejjin u għalhekk aħna kburin intom għalina għajjurin. Fil-fatt is-sawt għandu konnotazzjoni daqsxejn negattivi, speċjalment fi żminijiet oħra meta l-edukazzjoni kien daqsxejn fqira f'Malta. In-nofsinhar ta' Malta hija l-iktar li batiet, l-iktar ma kienx hemm edukazzjoni iżda kien hemm ħafna nies tas-sena u għalhekk huma dawru dan il-post li ma jridu ħadd f'daqqa waħda isir mixtieq minn kulħadd. Jużaw ukoll l-użu ta' superlattiv li huma jpoġġu lilhom infushom fl-ogħla livell. Permezz tiegħu jispjega x'inhu l-aħjar is-superlattiv, madankollu il-koll nafu li l-ebda bniedem ma jaf x'inhu l-aħjar, ma jaf x'inhu l-aqwa, u għalhekk din sfortunatament hija daqsxejn ta' gidba. L-aqwa li hawn ġo din il-gżira jistqarru huma. Ukoll għandhom fatti li jistgħu jiftaħru bihom dejjem Premier qatt ma waqajna u ground tagħna ġo Kordin. Fil-fatt meta għamilt l-intervista tiegħi ma' Paolo Borġ u stqar li għandu mħabba kbira lejn il-lokalità tiegħu, fil-fatt kien stqar miegħi li huwa ħajibqa' jżomm ma' dan it-tim għal ħajtu kollha u jistqar li qatt ma seta' jifhem kif nies Maltin jispiċċaw iżommu ma' timijiet barranin, ma' timijiet Ingliżi, għalli fil-fatt li hu qatt ma ltaqa' ma' xi Ingliż u jgħidu li jissapportja tim Malti u għalhekk huwa għandu din il-ħolma li l-raħal ġdid l-ħibs jagħmlu tim kbir bis-support tiegħu li jagħtu huma bħala ultras.
Fil-fatt, wiċċu xel kif wasalna għal din il-biċċa ta' 12 ta' Mejju. Fil-fatt, 12 ta' Mejju hija data sinifikanti ħafna għall-Ultras. Bażikament biex ngħidu daqsxejn fil-qasir din kienet l-aħħar logħba tal-kampjonat u il-Belt, it-Team Belti kien rebaħ dan il-kampjonat, ġifieri il-lig kien wieħed magħluq. Madankollu, supporters tal-Hibs telgħu xorta waħda hemmhekk u fil-fatt kien qal li l-Belt Valletta, it-Team Belti kellu l-eluf jissapportjaw għaliex ovvjament il-kampjonat kien intrebaħ u l-Hibs telgħu b'xi mitruħ. Fil-fatt tul il-logħba il-Hibs irnexxilhom jirbħu u ffurmaw l-3FIV fil-ground. Qabel kien hawn it-tradizzjoni li meta wieħed jirbaħ il-kampjonat is-supporters jitħallew jinżlu fil-ground, madankollu dawn is-supporters minflok marru jifirħu mat-Team Belti spiċċaw qasmu għall-faċċata u marru jiġġieldu ma' dawn is-supporters u kien qalli li kienet spiċċat ħażin ħafna saħansitra kien hemm xi nies li kellhom imorru l-isptar tant kemm spiċċat gravi din is-sitwazzjoni. Fil-fatt, ukoll huma jużaw dan l-element ta' biki, l-element ta' bulliżmu u bekk għal darba oħra naraw is-superjorità biex forsi jderru ċejċa tajnihom affarijiet ta' trabi u fil-wiet mortu tibku. Analiżi letterarja ċkejkna minn dawn il-kanzunetti, is-suċċess jiddependi mis-sonorità. Allura huma ma jinteressahomx eżatt it-tul ta' versi u affarijiet minn dawn, iżda l-importanti li tirrima. Jużaw ħafna l-anafora u l-epifora, ġifieri meta għandek l-anafora għandek repetizzjoni fil-bidu bħal il-kulur aħdar, dan kollu mikrobi u mart, il-kulur aħdar nużaw ħafna biċċiet tal-art, il-kulur aħdar tal-belt kollha kemm noboduh. U għandna l-epifora meta repetizzjoni tkun fl-aħħar. Nitħassrukom narawkom hemm isfel bħarstkom tmissu l-art isfel. Rigal tajnikom għad-dejn u wara mtlejtu bid-dejn u dan kollu jippreżenta l-enfasi. Għanna wkoll l-allitterazzjoni, ġifieri l-konsistenza ta' ħoss, vers partikolari u din toħloq mużikalità. Għanna wkoll l-apostrofi meta inti qed tindirizza b'mod speċifiku u fil-fatt huma jgħidulhom hija għajjurin qed jispeċifikaw it-tajjira tagħhom. Għanna wkoll is-similitudni kif rajna diġà jaraw kbir daqs il-baqar u hawnhekk tinħoloq qasma bejn aħna u huma. Jużaw xi kultant mużika ta' konzunetti popolari, ġifieri jaqbdu mużika popolari bħal Invincible li niftakar mit-teżi tiegħi u jeqilbu l-lirika tagħhom biex bekk ir-ritmu is-supporters jkunu diġà jafuh sew u jkunu jistgħu faċilment jitalmu il-kanzunetta. Jużaw ukoll l-idjomi fil-kanzunetti tagħhom bħal Abjad Karti u Down the Drain. Madankollu hemm ċerta struttura fl-innijiet uffiċjali peress li jservu ta' rappreżentazzjoni għall klabb. Fil-fatt għandna l-innu Belti miktub minn William Arena li inkludi kwartini u kwintettu distiku fit-tmiem bluzu ta' rima regolari. L-innu tal-Hibs miktub minn Monsignor Dun George Degwara għandna l-kwartini u kwintett b'versi settenarji u r-rima tvarja bejn dik magħluqa u dik ħilsa. Ngħaddu għal taqsim oħra u din hija proprju l-prodotti għall-bejgħ. Minnaħa tal-Hibs għandna l-flokkijiet u ħares jagħti diversi raġunijiet għaliex flokk jinbih. Fosthom li toħloq ċerta diversità li inti permezz tal-flokk qed tkun differenti minn ħadd ieħor. Titqajjem diskursata ma' xi stranġier għaliex ħafna drabi tkun mixi fit-triq u tara lil xi ħadd b'xi flokk ta' tim ta' futbol, inti ovvjament ħad toħloq konverzazzjoni miegħu. Flokk bħal dan huwa daqsxejn rikk ukoll fil-valur tiegħu u għalhekk dan iħoss ċerta superjorità fuq ħadd ieħor. Meta għamilt l-intervista Pawru Borċ qalli li l-hoodies l-iktar li jinxtraw u dawn li jintlibsu waqt il-lob. Fil-fatt il-hoodies kif rajna sew fl-istudju, il-hoodies jinkitbu ħafna drabi bl-Ingliż, mentri il-flokkijiet, it-t-shirts jinkitbu bil-Malti. Il-konklużjoni li wasalna lija hija li proprju l-hoodies jiswew iktar, jintużaw iktar u allura jingħaddu bl-Ingliż. U fil-mbagħad mentri meta jkunu jridu jgħaddu messaġġ daqsxejn b'saħħtu jew messaġġ mill-qalb tintuża hemmhekk il-lingwa Maltija. Kif qed naraw hemmhekk għandna kwotazzjoni u jiena tul l-istudju tiegħi indunajt li huma jippreferu jużaw kliem vulgari bl-Ingliż meta jkun stampat mill bil-Malti. Allura nistgħu naraw li għadha daqsxejn ta' tabu f'Malta li inti tistampa kliem vulgari bil-Malti. Iżda meta inti wieħed qed jitħaddet fl-ispontanjetà hemmhekk il-kliem vulgari bil-Malti ma jonqos. Għandhom rispett kbir lejn Tony Bezzina fil-fatt dak iż-żmien li kont qed niktab it-teżi sfortunatament kien ħallina kienu ħarġu diversi prodotti sabiex
għaliex huma jemnu li kien jistħoqlu kull rispett. Il-covers tal-mobile il-laqam jinkiteb bil-Malti fil-waqt li covers oħrajn jinkitbu bl-Ingliż minħabba dan l-influss barrani. Fil-fatt ikkonkludejt li l-laqam jinkiteb bil-Malti għaliex inkella kien jitlef is-sinifikat tiegħu kieku jkun kiteb bl-Ingliż. Għandna dan il-grupp Anonymous, hawnhekk tispjega l-ugwaljanza għax wara din il-maskra ma tista' tara lil ħadd u għandek dik id-tbissima li qed toffri daqsxejn ta' deddida. Fil-fatt il-messaġġ huwa li peress li wieħed ma jista' jara l-ħadd wara din il-maskra, il-futbol hekk għandu jkun li ma jħares lejn ħadd. Mill-banda l-oħra, it-Team Belti jistqaru li huma gwardjani tal-kapitali u kif rajna diġà huma jħossuhom gburin li huma jissapportjaw tim tal-Belt Kapitali ta' Malta u ma jħossuhom gwardjani jħossu din il-ħtieġa li għandhom jipproteġu lill-Belt Kapitali. Għandna Liljun li huwa antropomorfizzat ġifieri qed jieħu xejra ta' persuna bil-muskoli tiegħu qiegħed jaqsam l-arma Furjaniża. Iżda minflok il-kliem Furjana FC għandna miktub Moffa FC. U fuq wara għandha wkoll it-3 FIF li hija tajjira għal darb'oħra lejn dan it-tim Furjaniż. Għandna wkoll l-istqarrija li hija mentalità Beltija li huma jaħsbu biss f'dan it-tim u fl-ebda ħaġa oħra u jidħol ukoll il-kuntest tar-reliġjon. Għaliex kif wieħed jemmen li għandu jgħix ħajtu bis-saħħa tar-reliġjon wieħed jitkellem ma' Alla u għalhekk ix-xewqat tihom jesprimuhom fit-talb. Għall-kontrarju fil-futbol ma jitolbux lill-Alla iżda jitolbu lill-plejer. Ġifieri huma jesprimu t-tama u x-xewqat tagħhom fil-plejer innifsu. Ix-xewqa li jiskurja, li jilab tajjeb u iktar. Issa ħna għaddu daqsxejn għat-taqsima ta' x'jiġri waqt id-90 minuta logħba. Il-kliem fuq l-istrixxuni ivarja minn messaġġi ta' inkoraġġiment lit-tim, botti jew tajri lit-tim oppost, apprezzament li xi personaġġ marbut mal-klabb, għal oħrajn b'elementi jew referenzi storiċi jew kulturali għal-lokal tal-klabb. Fil-fatt qed naraw żewġ strixxuni, għandna l-istrixxun Belti li l-ġurija ma tixtrihiex iżda taħdem għaliha. U fil-fatt dan qiegħed jgħaddi botta għal plejer li mar jilab mar-rivali. U fil-fatt kif qed naraw hawnhekk proprju nkiteb bil-Malti għaliex il-messaġġ ħareġ minn qalbhom u rridu jgħaddu messaġġ b'saħħtu. Mill-banda l-oħra l-istrixxun ieħor qiegħed bl-Ingliż għalli huma stqarru li żammew il-kwotazzjoni oriġinali u kieku qelbuh bil-Malti kien jitlef is-sinifikat tiegħu. Meta kont kellimthom fl-intervisti li tnejn li huma l-Pawlista qalu li jħobbu jiktbu bil-Malti, iżda xi kultant ikollhom iżommu l-messaġġ oriġinali u għalhekk ċerta strixxuni joħorġu bl-Ingliż. Mill-banda l-oħra, meta kellimt lis-supporter Belti kien qalli li bħala supporters isibu lil Malti li jaraw il-Malti bħala diffiċli biex jinkiteb u għalhekk jippreferu joħorġu strixxuni bl-Ingliżi bl-Ingliż biex żgur ma jkunx hemm problemi fil-kitba. Għandna wkoll referenzi kulturali Betty Boop li hija karattru li tkun prostituta. U fil-fatt hawnhekk għandna riappropriazzjoni mis-support Belti li spiss issirlu referenza storika għal prostituzzjoni li kien hemm fi żminijiet oħra. Fil-fatt is-support Belti jittanta li jdajjef li din l-inkejja li ssirlu. Fil-fatt hemmhekk għandna qed naraw il-baħri, fil-fatt il-Belt Vallet il-koll naf li kienu jitlu ħafna baħrin fi żminijiet ta' strida stretta u fuq wara qed naraw ċimiterju FC Pawla li hija botta diretta tajjira diretta lejn raħal ġdid lejn it-tim tal-Hibs. Taħt għandna wkoll l-ġbija tal-La Vallette li hija referenza storika għall-binja tal-Belt Valletta. Waqt il-logħb jgħaddu diversi kummenti bħal ġibulu stick meta jaqa' plejer u għalhekk hemmhekk hemm ċerta tkunu umoristiċi għaliex jaraw li dan il-plejer qed jitlef il-ħin u mhux vera weġġu allura jirreddi kollha b'dan il-mod. L-omm għal darb'oħra tirċivi tajjir volgari ħafna u t-tajjir ukoll jirċivih ir-referi. U fil-fatt Pawlu Borġ meta kont intervistajtu kont saqsejtu speċifikament għaliex ir-referi huwa fil-mira tat-tajjir tagħhom u kien stqar miegħi li d-deċiżjoni finali joħodha hu. U għalhekk jgħajru lilu fil-fatt ġieli jgħajruh saħansitra mafja għaliex ikun jidrilhom li fil-fatt dan ir-referi kien mixtri qabel il-logħba. Il-logħba ħafna drabi tibda bi kliem bħal Forza Valletta u Forza Hibs u affarijiet u frażijiet minn dawn u fil-kliem baxx kif rajna terġa' titfaċċa il-figura tal-omm ħafna drabi. Hemm ukoll fil-mira l-qaddis patrun tal-lokal bħal San Gaetano li huwa ġbija perfetta fil-kontest reliġjuż qed jgħajruh li għandu l-qrejjen u għalhekk hemmhekk hija tajjira daqsxejn vulgari lejn dan il-qaddis. Biex joħolqu atmosfera wkoll jgħidu frażijiet bħal min mhux jaqbes mal-Valletta ħej,
Fil-fatt jiena kont insertajta din ukoll u fil-fatt is-supporters kollha jqumu u hekk toħroq atmosfera u min jibqa' bil-qiegħda ħafna drabi jibdew ħarsulu bl-ikra għaliex hija n-norma li inti kif tisma' dan trid tqum bil-fors. Għanna rima fil-fatt fil-rima jinstab il-gost meta kelma qed tirrima ma' oħra u tibqa' tagħmel sens. U hekk għandna bħal protestanti kummedjanti u ħafna iktar affarijiet minn dawn. Fit-taqbila kif qed naraw m'għandniex versi regolari, imma għandna rima mbewsa u tibda blaħna fis-sens pożittiv u intom li tispiċċa fis-sens negattiv. Jaqilbu wkoll il-kanzunetta If You're Happy and You Know It u jgħidu If you all hate City, clap your hands u If you all hate Florjana, clap your hands u din tintuża minn diversi timijiet differenti. Jerġa' jidher il-qaddis patrun li jerġgħu jibdew bil-kunċett ta' toppafelija jistqarru minn fejn ġejjin u jgħajru lil San Populju. Qed jgħajruh bid-diżabilità tiegħu, qed jgħajruh li huwa ħodbi u jgħajruh li jisu fossa ta' dranaġġ. U għalhekk għandna rima mqabża bejn mandraġġ u dranaġġ u hawnhekk li jidher l-element umoristiku. Ħafna drabi wkoll jaqilbu kanzunetti popolari u jiktbu lirika ġdida bħal ċeklem karozzin jaqilbu għal daqsxejn tajjira vulgari u Gaetano Buttigieg kien jagħmel l-istess ħaġa iżda mhux b'mod vulgari u jistqar li kien jagħmel hekk li ġifieri kien jaqbad mużika popolari u sempliċement jeqleb il-lirika biss għaliex in-nies ikunu diġà jafuha u għalhekk kien hemm in-nies ikunu jistgħu jitalmuha ħafna iktar malajr. Taqsim oħra hija l-medja soċjali kif qal tajjeb Dr. Mifsud stajna nħarsu lejha għaliex fi żmien li kont qed niktab it-teżi tiegħi din kienet b'saħħitha. Filgħodu jtellaw avviż bil-poster Match Day u Come on White u għalhekk qed naraw l-influss barrani għaliex barra minn Malta jiġri l-istess ħaġa. Jitilgħu post min naħa tal-Ultras sabiex juru li huma diġà qegħdin il-ground jarmaw. U għanna wkoll xi taqlil xorta ma qfitniex milli nagħtu s-sem tagħna l-arma li tant il-ħobbu kuraġġ raħal. U ovvjament kif diġà qed qabel dawn żammejt il-kitba oriġinali tagħhom. Id-derbi f'Malta għandha daqsxejn differenti għaliex tirreferi għal żewġ tirħula li jmissu ma' xulxin. Fil-fatt, id-derbi tal-ħibs tkun maħal tarxin u fuq il-media jirreferu għalihom bħala tar-redus. U jiktbu l-koll The derby is and will always be ours. Tony Bezzina jerġa' jissemma ovvjament grazzi Sur Bezzina missier tagħna l-Pawlisti tal-ħidma tiegħek fil-klabb tagħna. It-Team Belti jikbu ħaġa simili qabel l-ewwel partita kitbu Maltese Football is back li għandna l-influss barrani ta' The Premier League is back. Id-derby ovvjament tal-Belt huwa il-Furjana għallu jagħmluhom il-hashtag FIF. U għandna post intiżi sabiex jaġu kuraġġ lis-supporters tagħhom għax aħna verament ma mmutu qatt. Jikbu wkoll jikbu dwar okkażjonijiet li hemm il-futbol lokali speċjalment fil-mewt tal-plejer Diego Maradona. Meta kont qed nara daqsxejn tħalt fid-diglossja wkoll. Fil-fatt inni tajt id-diglossja Ferguson jgħid li jeżistu żewġ varjetajiet, għandna l-varjetà l-għolja u l-varjetà l-baxxa. Tal-ewwel titqis bħala lingwa sabiħa li timxi biktar mod loġiku u tintuża b'mod formali. Mill-banda l-oħra l-varjetà meqjusa baxxa hija l-ewwel lingwa li n-nies jitalmu bħala tfal mid-dar stess. Fil-każ lokali dawn ma jsirux bejn żewġ varjetajiet iżda jsiru bejn żewġ lingwi, il-Malti u l-Ingliż. Fil-fatt skont l-istudju ta' Ferguson, fil-każ lokali il-Malti f'xi ċirkustanzi ħajitqies bħala l-lingwa l-baxxa għaliex huwa l-lingwa li fil-maġġoranza tal-każi lokali tiġi mal-maddar u li wieħed biha jista' jesprimi ruħu. Fil-fatt meta kont qed nara daqsxejn differenza bejn il-paġni tal-ultras tas-supporters kontra l-paġni uffiċjali, fil-paġni uffiċjali sibt li dawn jikbu bl-Ingliż. Meta kont saqsejt dwar dan qaluli li huma għandhom interess kbir li barra minn Malta jkunu jafu x'inhu jiġri fit-timijiet tagħhom u għalhekk jikbu bl-Ingliż. Madankollu jiena naħseb li l-Ingliż għandu ċerta fil-ħsieb tal-Maltin jidher formali u allura il-Malti jarawh bħala il-lingwa l-baxxa u għalhekk jużawh biex jgħaddu messaġġ biss. Facebook huwa kompromess bejn il-kitba u t-taħdid u fil-każ lokali il-Malti għadu l-lingwa dominanti fejn jidħol it-taħdid. Biex nikkonkludi dan l-istudju, mela jintużaw iż-żewġ lingwi skont il-kuntest, ġifri l-Ingliż ħafna drabi raw bħala dik il-lingwa formali, pulita u jikdbu affarijiet uffiċjali biha, mentri l-Malti jikbu messaġġi bih sabiex jgħaddu messaġġ, sabiex jgħaddu xi tajjira u l-bqija. Għandna wkoll l-influss barrani kif rajna, is-supporters u l-ultra jħarsu ħafna lejn xi jiġri barra, fil-fatt fl-intervista tiegħi t-tnejn stqarru li huma jridu jsegwu lil min huwa aqwa minnhom u għalhekk jistqarru li minn waqma minnhom jinsab barra minn Malta. U għalhekk jaraw ħafna xi jiġri barra minn Malta.
għandha l-importanza tal-glorja u l-antagonizmu lejn ir-rivali. Ovvjament fadal iktar studji xi jsir fosthom timijiet oħra u bekk it-tradizzjoni orali tkun tista' tiġi iddokumentata. Nirringrazzja ħafna lid-Dipartiment tal-Malti li tani din l-opportunità sabiex nitkellem fuq it-teżi tiegħi. Nirringrazzja ħafna lit-tutur Dr. Mifsud u lill-kotutriċi Janika Xkembri Fava tal-għajnuna tagħhom, il-familja u l-ħbieb li kienu sapportjawni tul dawn l-istudju u grazzi lilkom tal-li sekwejtu din it-taħdita. All right. All right. All right, all right. Grazzi. Grazzi ħafna. Naf it-tweġiba ovvjament, imma xtaqtek tgħid xi ħaġa żgħira. Met inti, skużani, met inti intervistajt liż-żewġ ultras, kienu tawk ftit informazzjoni fuq kif jikkomponu dak li huma jsejħulhom iċ-ċans, anke l-uż tal-kelma ċant interessanti li huma jgħidux il-kanzunetti jgħidu ċ-ċans għal daw is-slogans x'inhu. Forsi tista' tgħidilna ftit għalulek. Illa lix hemm anke hemmhekk hemm ċertu organizzazzjoni min jagħmelhom dawn l-affarijiet kif isiru. Forsi tista' semmi daqsxejn. Iva tajjeb. Meta kont kellimt kif qal tajjeb Dr. Mifsud, meta kellimt lil Pawlu Borġ kien qalli li mill-bidu sal-aħħar il-kanzunetti u ċ-ċans tagħhom jirrekordjawhom huma bħala ultras ma rridu l-ebda kantant li jagħmel dan għaliex huma jħossu la huma supporters ta' dan il-klabb għandhom ikantawhom huma. Fil-fatt hemm ħafna ħsieb fihom u saħansitra it-tim Pawlist tella dawn iċ-ċans osra saħansitra fuq YouTube sabiex in-nies jitalmuhom qabel ma jattendu l-ground għalli bekk kulħadd ikun jafu. Mill-banda l-oħra it-Team Belti wkoll hemm ħafna ħsieb warahom jaraw li r-rima taqbel wara kollox relevanti fil-verament xi jkun intqal l-aqwa li l-aħħar kelma tir-rima, l-aqwa li hemm it-tajjira b'mod ċara lejn min qed toħroġ u l-aqwa li hemm l-element ta' glorja ukoll. Fil-fatt huma qalu li qabdu kantant speċifikat wieħed sabiex ikanta lill-kanzunetti kollha tagħhom. U hemm ħafna impenn, speċjalment bħala recordings u affarijiet minn dawn. Fil-fatt hemm ħafna kanzunetti fuq YouTube għaliex huma jemmnu li permezz ta' din il-pjattaforma l-kanzunetti tagħhom jistgħu jibqgħu relevanti u jistgħu jibqgħu jissemgħu min-nies. Fil-fatt, ħanilek għalfejn ukoll saqsid il-mistoqsija iktar Janika tista' tgħid u forsi anke Prof Grima. Għaliex hemm isu similarità le meta kien hemm dik it-taħdita issa ilu ftit fuq il-kant li jsir fil-festa ta' Ħaż-Żebbuġ. U speċi kif inni organizzata l-biċċa tax-xogħol, ma nafx tistax tara daw is-similaritajiet jew differenzi bejn x'jiġri fil-ground u x'jiġri fil-kant tal-festi. Naħseb anka l-aspett performattiv ukoll li semmit Nicole, jiġifieri anka il-kanzunetti billi jinkitbu xorta in-nies li jkun hemm qishom jieħdu sehem biċ-ċabċib, bir-ritornell, jiġifieri naħseb anka fil-kuntest tat-taqbiliet, jiġifieri dan l-aspett performattiv qisu hemm da similaritajiet. Naħseb u forsi Adrian forsi jkun jista' jkun. Jien naħseb l-element li ħriġt ħafna inti huwa l-element tal-pika li jissemma ħafna ma nafx trixtieq xtejt xi ħaġa fuq hekk kemm taħseb li l-pika hija l-mutur ta' ironikament il-pika bħala l-mutur ta' support speċi. Iva, fil-fatt, kif semmejt ġa dwar it-12 ta' Mejju, il-kanzunetta fil-fatt kienet għal-qalbu ħafna, għaliex hemmhekk jissimboli jisu hemm miġbur kollox dak
din il-pika li hemm lejn timijiet oħra u permezz ta' din il-pika kif qed tajjeb iħossuhom superjuri fuq timijiet oħra. Ġifieri l-fatt li jfakru li huma rebħu dik il-logħba kontrihom, li huma ġġieldu kontrihom, iħossuhom b'saħħithom, iħossuhom superjuri u għalhekk isuhom is-saħħa sabiex ikomplu jissapportjaw lit-timijiet tagħhom. U tinteressani wkoll il-kwistjoni kollha ta' simboliżmu li inti tkellimt ftit fuqha, speċi li inti tittifhem dak il-lingwaġġ. Issa hemm aspetti bħal tal-Palestina li mhux ċar speċi eżattament minn fejn bdew, imma żgur illum il-ġurnata għal ħafna snin issa jissimbolizzaw f'dal-każ il-belt. Imma hemm numru ta' simboli li rrid ngħid jien huwa jekk inti tiġi minn barra u ma tafx x'inhuma simboli ma tħossokx parti minn din il-komunità, veru? Tkun taf l-istorja ta' Malta fl-aħħar mill-aħħar li l-Tin Belti ovvjament isemmuhom żmien strada stretta, żmien il-Baħrin. Ġifieri jekk wieħed barra ma kienx jaf minn xi ħaddiet Malta f'dawk iż-żminijiet, bla dubju dan mhux ħajkun jaf għal xi qed jirreferu, għaliex qed jgħiruhom blom, għaliex qed jgħiruhom minnu missierhom. Ġifieri dan kollu jirrelata ma' dak iż-żmien meta kienu jitlu ħafna Baħrin, kien hawn multikulturaliżmu qawwi. Ġifieri wieħed bil-fors irid ikun jaf il-kuntest storiku ta' Malta. U dan parti mill-gost li jisu qed tgħid u ma tgħidx qed nofs diskors imma għal min jaf huwa diskors ċar ħafna, le? Hemm logħba le wkoll. Hemm pika, hemm logħba. Eżatt, ġifieri dan kien affaxxinani ħafna jiena fil-fatt kif bdejt qed li dawn in-nies ma jistudjawx il-lingwa kif tiġi studjata hawnhekk, ġifieri diversi xogħlijiet differenti meta supporter għandek mill-inqas sal-ikbar kariga li jiġi jara l-futbol lokali. U ovvjament kien affaxxinani ħafna l-fatt li dawn qed jużaw l-alliterazzjoni l-anafora, ħafna drabi qas ikunu konxi li qed jużawhom, iżda isa in-natura tagħhom, natura meta jikdbu, jħossu din il-ħtieġa li jirrepetu li joħolqu ħoss konsistenti fil-vers. U għalhekk xtaqt nagħmel dan l-istudju isa sabiex naraw daqsxejn kemm għandna napprezzaw fil-verità l-futbol lokali u l-ħsieb u l-ispontanjetà wkoll ta' dawn is-supporters. Biex mhijiex faċli li tikteb kanzunetti, tikteb strixxuni u tajjat kant u affarijiet minn dawn meta inti m'għandekx għarfien kritiku tal-lingwa fil-verità. Issa ilu ħafna snin ikun hemm ħafna plejers barranin. Ġieli l-maġġoranza f'tim ikunu fil-fatt ma twildux Malta ngħidu hekk. Dan affettwa il-kompożizzjoni speċi tal-partitarji jew il-partitarji fl-aħħar mill-aħħar baqgħu Maltin u jitkellmu bil-Malti. U mistoqsija marbuta magħha speċi minkejja din l-influenza tal-Ingliż fil-prodotti li jipproduċu biex jippromovu insomma tim tagħhom il-prodotti li titkellem fuqhom fit-teżi tiegħek. Minkejja mela din preżenza tal-Ingliż fuq il-prodotti fuq il-mezzi soċjali u hekk. Fil-fatt fil-ground il-lingwa tibqa' fost il-partitari primarjament il-Malti? Iva, fil-fatt, huma jisom fil-kitba jikkonsidraw l-Ingliż għal xi raġuni fil-fatt fimni. Bħala l-Ingliż huwa dik il-lingwa eżatt fajnejhom imma l-Malti jisom xi kultant toħdaq xejn bissi meta tiġi miktub mentri meta huma jridu jgħaddu messaġġ speċjalment bil-fom, hemmhekk jridu jużaw il-Malti bil-fors. Dan għaliex bekk jingħadda l-messaġġ. Fil-fatt meta kont mort insegwi l-lob kien hemm plejer Taljan li qed jilgħab kontra t-tim tal-Hibs u fil-fatt biex jgħajruh żgur jifhimhom kienu għajruh bit-Taljan. Ġifieri f'dak il-kontest huma jużaw il-lingwa tiegħu imma biex jgħajru, biex jissapportjaw xorta jibqgħu jużaw il-Malti. Ġifieri għax huma qisha inti meta qed taħseb bil-Malti, il-passjoni li għandek dak il-ħin ħa toħroġ bil-Malti jekk inti moħħok jaħseb u jirraġuna bil-Malti il-ħin kollu. Mhux ħatoħroġ ċaġar mill-qalb jekk toħroġ bl-Ingliż. Allura huma irrelevanti jekk hemmx plejer Maltin, jekk hemmx plejers barranin, dak il-ħin inti ħad titkellem bil-Malti. Anke jekk tkun qed issegwi logħba barra, logħba ta' tim ieħor u tkun id-dar eżempju u tkun tridu tiskurja, ejja skurja mhux ħadd tgħidlu bl-Ingliż, ġifieri għax inti taħseb bil-Malti, inti tħoss bil-Malti fl-aħħar mill-aħħar. Ġifieri x'inhija?
Iva, ġifiri anka jek ikunu jafu li ħajjilab it-team belti, anka ta' if you hate City, clap your hand, jek jilab il-team Furjanis ħajjidikaw din il-kanzunetta. U ġili kunem taqbilit li huma fil-ground biss, għalix fil-ground iktar li jagħmlu sens. Proset mill-ġdid tal-materjal li prezentajt, Nikollu nittama li tibqa' tistħarriġ dan il-qasam importanti f'tradizzjoni orali. Nirringrazzja lill-koordinaturi ta' dan il-proġett, il-professur Adrian Grima, il-professur Manuel Mifsud, Dr. Michael Spanjol, Michael Degwara, Rita Saliba, Giusi Gat u Daniel Bezzina. Nirringrazzja wkoll lill-Klabb Kodba Maltin li qed jagħti 25 euro f'kodba lil kellima li jkollna u l-fondi ta' riċerka tal-Università ta' Malta li qed jiffinanzja dan il-proġett. Infakkarkom li għat-taħdidiet li jmiss li għandna skedati issegwu il-paġna it-tradizzjoni orali jew inkella is-sit it-tradizzjoniorali.org. Grazzi ħafna.